Fis-16 ta' Lulju se jkunu qed jittieħdu azzjonijiet speċifiċi biex jiġi ffaċilitat it-traffiku ta' dawk li se jkunu qed iżuru l-Belt Valletta u l-Furjana. Dan permezz tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu l-MTA li se tkun qed tiffaċilita l-proċess fil-jum li fih se tiġi ċċelebrata kemm il-Festa tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt Valletta kif ukoll il-Festival l-Isle of MTV. Dan bħala parti minn strateġija biex iż-żewġ avvenimenti jsiru mingħajr xkien u jkunu tal-ogħla livell biex jattiraw l-udjenza rispettivi tagħhom. Patri Alex Sherry spjega kif kulħadd jista' jattendi għal Festa tal-Madonna tal-Karmnu tal-Belt li se tkun qed issir fil-jum propju tagħha grazzi għall arranġamenti speċifiċi li qed jittieħdu. Namlu appell ħafna lil dawk li huma preokkupati biex jiġu għal din il-festa tagħna. L-appell li nagħmlu huwa li jużaw kemm jista' jkun it-trasport pubbliku se jkun aktar frekwenti, dawk li ġejjin bil-karozza privata tagħhom jgħaddu mit-triq ix-xatt tal-Askaris minn fejn id-dwana u jibqgħu għaddejjin għal dar il-Mediterran u mbagħad jipparkjaw in-naħa wkoll tal-Bavira u wkoll se jkun hemm il-Park and Ride tal-Bla tal-Bajda li ħajkun hemm mbagħad shuttle service minn hemmhekk għall-belt għal dawk li jixtiequ jipparkjaw il-karozza tagħhom ukoll fil-Park and Ride. Father Sherry sostna kif permezz tal-kollaborazzjoni mal-MTA dawn l-arranġamenti se jkunu qed joffru serħan il-moħħ lil kull min jixtieq jattendi kemm għall-festa kif ukoll għall-festival. Iċ-Chairman tal-MTA Gavin Gulija spjega kif wieħed irid jirrikonoxxi l-importanza taż-żewġ avvenimenti li jsiru ta' kull sena u li din is-sena insertaw se jsiru fl-istess jum. Se jkun hemm żewġ attivitajiet għaddejjin fl-istess ħin ġewwa l-Belt Valletta fis-16 ta' Lulju, hemm l-event tas-soltu tal-MTV, però hemm ukoll il-festa tal-Madonna tal-Karmnu li hija festa importanti u hija waħda mill-festi fil-kalendarju anki tal-MTA. Aħna rridu illi kulħadd igawdi l-events show il-familji Maltin Wawċin kif ukoll it-turisti li iżuru l-pajjiżna min jogħġbu jmur festival u min jogħġbu jmur festa. Allura l-Awtorità Maltija tat-Turiżmu ħadet ħsieb sabiex tissorvelja il-mezzi ta' trasport għal dawn iż-żewġ events, ser ikun hemm trasport mingħajr problemi ta' xejn għal min irid igawdi il-festa. Spjega kif l-MTA se tibqa' kommessa biex tassigura li l-avvenimenti li jsiru ikunu aċċessibbli u jistgħu jitgawdew minn kulħadd kemm dawk li jsuru pajjiżna iżda aktar minn hekk miċ-ċittadini lokali.